Koppja li wettqu l-ħolma tagħhom li jiftħu ħanut tal-ikel iddeċidew li l-isforzi tagħhom fit-tmiem il-ġurnata ma jispiċċawx fix-xejn, tant li l-ikel żejjed li jibqalhom jagħtuh lill-persuni fil-bżonn. Fil-fatt, hekk kif jalqu l-ħanut li kelli ma jkunx imbieħ ipoġġuh f'basket tal-karti bis-swit il-ħanut, akkumpanjat b'nota għal min m'għandux jiekol biex jieħu minn hemm għalih u għal familtu. NetNews iltaqa' ma' Janis Falzon li flimkien ma' martu Jovana spjega kif meta kienu jaħdmu f'fatt ta' lukandi kienu jinnotaw l-ammont kbir ta' ikel li kien jintrema fit-tmiem il-ġurnata. Kien għalhekk li xtaqu li ma jħallux dan jiġri la darba jkollhom il-ħanut tagħhom. Jiena marina fil-catering żmien twilu nafu li ħelu u daw li kellu kien hemm il-ħela. U ma nieħdux peċir, pers li għandna kemm niftu ġieli konna l-ikel iżejjed pers ikun kolkolawx, allura nitfgħu basket hawnhekk nikbulhom min ikollu ġuħ jew min m'għandux biex jiekol. Ikun jista' jieħu minn hemm xejn ovvjament. Janis qalilna wkoll kif bdiet din il-ħolma li jkollhom il-ħanut tagħhom. Minn dejjem xtaqna niftħu xi ħaġa rasna pers kif għadli aħna xeffijiet u l-mara tiegħi tħobb tagħmel ħelu u allura għadna biex niftħu ħanut. Il-ħanut ilu miftuħ biss ftit aktar minn ġimgħa, iżda xejn u ħadd ma waqqafhom milli mill-ewwel jum jibdew iqassmu l-ikel żejjed b'xejn għal dawk fil-bżonn, kemm ikel kif ukoll ħelu.